Il-ġenerazzjoni tagħna iddeskrivewha bħala ir-rat race. It-tellieqa tal-ġrieden. Kulħadd jiġri qisu miġnun u fejn sejrin propjament? Għax ħafna ġenn u ħafna bżulija magħna u m'għandniex sapportu illi nieqfu u nagħmlu assessment tagħna nfusna. M'għandniex kapaċi nimmeditaw. Alla tagħna moħħ u dan moħħ huwa moħħli jew mimli b'ħafna imbarazz illi fl-aħħar tal-ġurnata ma jiswa xejn. Ġiri wara r-riħ. L-għaref Salamun qal, ġiri wara r-riħ. X'in tiġi biex issarraf ħajtek tgħid ma x'tiswieli. Għaliex jekk aħna m'għandniex kapaċi li nieqfu u nirriflettu. Ħafna minna jaħsbu li hija ħalla ta' ħin da. Li għandi x'nagħmel, għandi l-faċendi, rrid nonxor, rrid insajjer naħsel karozza, hemm ħafna faċendi x'isiru. Tajjeb u infatti Marta, il-famuża Marta illi laqat il-Ġesu f'dara hekk irraġunat. Kellha lil Sidna Ġesu, il-mistieden tal-unur, u ridet probabbilment tagħmel xi pranzu tajjeb u allura baqgħet il-kċina u tagħmel faċendi. Oħta Marija sabet l-okkażjoni fejn reħit kollox u intasbet bil-qiegħda ma' ġenb Ġesu u gawdiet il-kumpanija tiegħu u semmet il-kliem ta' fommu. Marta protestat u Ġesu ddefendija l-Marija. Għalilha għażlet l-aħjar sem. Għaliex hekk aħna ħsiebna biex niġġennu u ħsiebna mhux biss nagħmlu l-impjieg tagħna ma għandna l-impjieg ekstra u naħsbu ħammutu bil-ġuħ. U m'għandniex kapaċi nitimgħu irruħna b'meditazzjoni xira. Hija dixxiplina prattikament minsija fostna l-Evanġeliċi li nieqfu u nirriflettu. Meditazzjoni. Bħalma dal-aħħar xhur tkellimna dwar is-sawm u għadna ammettejna ma' nfusna li hija dixxiplina fjakka fostna ħafna. Diskutejna wkoll l-osservanza tal-ħadd bħala jum il-mulej, kif għandna nosservaw vera. Diskutejna wkoll il-valur tat-talb komunitarju, il-qawwa tat-talb flimkien bħala Knisja. Qegħdin naħdmu fuq dawn l-aspetti kollha, però hawnhekk għandna aspetti ieħor fil-mixja tagħna li rridu wkoll nittakiljawh. Il-fatt irridu nitalmu, irridu nittrenjaw lil nfusna biex nimmeditaw kif jixraq. Nimmeditaw, nirriflettu. Forsi xi wħud jitgerxu anke meta tisma' l-kelma meditazzjoni għaliex nassoċjawha ma' transcendental meditation tal-Buddiżmu. Li wkoll qiegħed dieħel għaw Malta, l-istess Marti tkellmet ma' wieħed jaħdem magħha u Malti għalija huwa Buddist u x'qaltu x'temmen allura baqas kien jaf x'jemmen. Għaliex apparentament il-reliġjon tagħhom hija li tiżvojta moħħok. Aktar ma tkun vojt aħjar. Le, bil-meditazzjoni Kristjana għal kontrarju, ħanfittxu li nimlew qalbna, se nimlew moħħna bil-verità tagħna u bil-ħsieb tagħna. Hemm differenza bejn yoga li inti tagħlaq għajnejk u tinqata' minn mad-dinja mhux fuq hekk ħanitkellmu. Ħanitkellmu fuq il-meditazzjoni kif tgħallimha l-Iskrittura Mazza. Tajjeb meta l-intellett tagħna, l-ħsieb tagħna se nitgħallmu nħaddmuh. Se nħaddmuh għall-glorja tagħha. Tajjeb il-kmandament il-kbir jgħidilna li għandna nħobbu l-mulejja tiegħek b'qalbek kollha, b'ruħek kollha, b'saħħtek kollha u b'moħħok kollu. Issa meta moħħok huwa mferrex u mitluf f'oġġett u mhux ikkonċentrat fuq il-mulej, għajla tista' tgħid illi qed tfittex biex tħobbu b'dan il-mod. Tajjeb? L-ewwel tajjeb li nqatgħu regolarment mill-bżulija u mill-ġenn tas-soċjetà tagħna, tal-familji tagħna,
Tajjeb, u nfittxu li nitlu f'dik il-kamra privata biex hemmhekk insibu postna. L-Apostlu Pawlu wara ftit li jikkonverta beda jippriedka però malajr naqraw kif twarrab fl-Arabja għal tul ta' żmien probabbilment biex hemmhekk jirrifletti issa fuq il-ħajja ġdida tiegħu. Issa li jara fil-Ġesu bħala l-Messija, bħala bin Alla, qabel beda prattikament l-appostolat tiegħu kellu bżonn jirrifletti sabiex jimla qalbu bil-verità tal-Alla. Allura meta ngħidu meditazzjoni maħniex qegħdin ngħidu illi ħanaqgħu passivi. Illi ħanaqgħu għażiena moħħna sempliċement se ntellaw il-handbrake u moħħna bibqa' għall-kuntrarju. Moħħna rridu nfittxu li nħaddmuh kif suppost. Dik l-enerġija mentali tajjeb immirata lejn it-tajjeb sabiex aħna nilħu jirnexxielna nagħmlu it-tajjeb. L-Apostlu Pawlu jgħidilna fuq xiex għandna nirriflettu. X'għandu jkun ħajdu hekk l-ikel għal riflessjoni tagħna. Fl-ittra lill-Filippin jgħidilna illi għandna naħsbu fuq kull ma huwa veru, fuq il-ħwejjeġ kollha li huma xierqa, il-ħwejjeġ kollha li huma ġusti, il-ħwejjeġ kollha li huma safjin, il-ħwejjeġ kollha li jistħoqilhom l-imħabba, il-ħwejjeġ kollha li huma ta' fama tajba u jekk hemm xi virtu u jekk hemm xi tifħir, fuq dawn il-ħwejjeġ imiskom tirriflettu jew taħsbu jew timmeditaw. Ħafna drabi dak li nħallu moħħna jimtela bih huwa maħmuġ. Li aħbarijiet minn fuq il-medja u t-television u għarifjak ta' gazzetti li fl-aħħar mill-aħħar x'ħajjiswilek għall-ħajja spiritwali tiegħek. Ejdu naħsbu fuq dak li huwa virtus, fuq dak li huwa onorabbli għal Alla. Meta ngħidu tirrifletti jfisser allura li inti b'mod deliberattiv waqaft tajjeb u b'dixxiplina int se tomod tajjeb dak li inti qed taqra mill-Iskrittura imgħazza. Il-Salm li qrajna jgħidilna kemm huwa ħieni, kemm huwa mbierek u allura kemm huwa kuntent dak il-bniedem illi jirrifletti lejl u nar fuq il-liġi tal-mulej. Il-liġi tal-mulej hija deskrizzjoni ta' il-kelma sħiħa tal-Alla. Kull ma Alla għalilna permezz tal-profeti u l-apostli tiegħu dak huwa is-suġġett għal-riflessjoni tagħna. Il-għaliex il-kelma tal-Alla għajla tagħmellek ġid, ftit li xejn tgħinek jekk inti sempliċement taqra. Bħal meta inti talt f'restorant u xammejt l-ikel li fuq u forsi tawk xi tidbit u doqta, tajjeb imma l-ħares m'intix ħatgħix bir-riħa tal-ikel. Jekk inti taħseb li sempliċement taqra l-Iskrittura b'dik il-ġirja mingħajr ma ħsibt fuqha, mingħajr ma staqsejtlek innifsek kif tolqtok, kif jolqtok dak il-kapitlu li għadek kif qrajt, x'iswilek. Il-veloċità tal-qari innifsu ifixklek ma jħallik tgawdi tajjeb minn dak illi inti qed taqra. Jekk għandna x'nitalmu mill-annimali, nistgħu nitalmu mill-fenek, mill-baqra, mill-naġa, li dawn meta jieklu, wara jieklu sakemm jasal l-istonku tagħhom, però mbagħad jiġu jtellaw l-ikel u jommoduh. Chewing the cud jgħidula. Hemm importanti illi dak li jiena qrajt irrid issa niftakar xi qrajt nikkonsidrah sewwa u nara jien li qed nħares b'attenzjoni qisu f'mera. Tajjeb u qed nara l-wiċċ stess ma naqbadx nitlaq imbagħad u ninsa id-difetti li għandi, il-ħmieġ li għandi, it-tidlik li għandi ma' wiċċi. Bir-riflessjoni int se tasal biex tieħu azzjoni xierqa allura li inti twaslek
għal dik il-bidla f'ħajtek. U allura bil-meditazzjoni Kristjana qegħdin ngħidu li inti se tikkonfronta r-realtà kif inhi dwarek innifsek, dwar Alla, dwar il-rivelazzjoni tiegħu. Alla li kellimna, tajjeb, ħaqqu li nagħtuh l-attenzjoni sħiħa tagħna. Meta qed ngħid hekk, qed ngħidha il għaliex naf kemm aħna ħafna drabi ħanġib eżempju fuq innifsi, ġieli xi ħadd ikellimni u jiena moħħi ma jirreġistrax. Tajjeb, qed nisimgħu, però minix qed nagħti każ x'qiegħed jgħidli. Tajjeb, jekk inti ara kemm ngħidu l-kelma tal-Alla hija qawwija u tinfed bħal xapra b'żewġ tixfar u li titrasforma l-bniedem u li bħal martell tkisser il-blat. Ma tajt inti forsi qed tistaqsi ma hekk qed tagħmel li l-kelma? U jekk inti onestejt ma tantx. Imma għaliex? Għax m'intix titratta bir-rispett il ħaqqa. Qed tismagħha, però m'intix timmedita fuqha u allura il-proċess qed jiġi abortit. Qed titlef kull profitt illi inti stajt tieħu mill-kelma imqazza tal-Alla. Għandna eżempju sabiħ ta' Iżak, meta Iżak jgħidilna fil-Ġenesi 24 għal tal-kapitlu fejn għal flaxija ħareġ fl-Eliqi sabiex jimmedita. Għasbu ftit. Għata minn missieru, mill-familja, mill-la tas-soċjetà li kien qed jgħix fija u twarrab fl-Eliqi. Ngħidalija jiena l-aħjar mumenti tal-ġurnata hija meta għandi dak il-ħin jew ħinijiet fejn jiena għandi ċans nirrifletti, nimmedita, nitlob, ingawdi il-kelma tal-Alla fil-potenzjal kollu tagħha. Iżak jagħtina dak il-mudell sabiħ li rridu ninqataw. Iva, ħanagħmluha man-nies u ħanservuhom u ħanfittxu li ngħinuhom, però jekk inti m'intix qed tissaħħaħ internament u qed tħalli l-kelma tal-Alla tereq. Jekk inti twaddab sponża fuq wix tal-ilma, xi ġrila dik l-isponża tgħum fil-wiċċ. Vera? U tista' tarġa' taqbadha u bil-kemm tkun xarbet l-isponża. Imma jekk tħallija x'tibda tagħmel tibda tereq, tibda tassorbi l-ilma. Tieħdu ġewwa fiha nfisha. Meta taqra l-kelma tal-Alla, isek poġġejt l-isponża fuq wiċċ tal-ilma u rġajt ħtafta l-barra mill-ewwel. Xarbet tikka imma għada xotta. Meta inti qed tirrifletti, timmedita, dik il-kelma qed tista' tinternalizza, qiegħed tħallija qed ittiha ċans iva sabiex twetta xogħla. Sew kemm bżonn li tkun ikkoreġut, sew kemm bżonn li tkun imwiddeb jew imwissi, jew iva wkoll li tirċievi faraġ bija bil-wedi li Alla tagħna, vera? Wedi stupendi, wedi kbar u prezzjużi li jżommuna li niġru t-tiġrija tal-fidi li hemm qudiemna minn ta' qalbna. U għalhekk il-riflessjoni jew il-meditazzjoni twassal biex titrasformana, twassal biex attwalment nibdew naraw dawk il-bidliet, tajjeb, li l-vizzi qegħdin jinxfu, qegħdin jitbielu u minflok dawk il-vizzi qegħdin inrawmu fina dawk il-virtujiet li joġbu l-Alla tal-umiltà, tal-manswetudni, tat-tjieba, tal-ħlewwa, tar-rażna fuq nafusna. Ġifieri il-kelma tal-Alla qiegħda prattikament tibdilna. Qiegħda ġġibna fix-xebħ tal-imgħallem tagħna Sidna Ġesu Kristu. U għalhekk meta miet Mosè u Ġoswe Alla oġbu li ilaħqu jagħmlu suċċessur ta' Mosè. L-ewwel kelma li qallu tibżax. Alla qallu eżattament x'għandu jagħmel. Il għaliex tistgħu timmaġinaw Ġoswe li kien is-seftur, letteralment daw kien il-Ministru, huwa kien is-seftur, is-serf tal-kbir Mosè. U issa Mosè miet
U il-min ħajlaħħaq Alla biex idaħħal il-poplu ludi fl-art imwieda l-seftur tiegħu. Sorprendentament. U nistgħu naħsbu kemm Ġoswe ħassu insuffiċenti. Ħassu illi mhuwiex kapaċi. Ħassu illi mhuwiex kompetenti għal din il-biċċa xogħol tremenda li ta' Alla, però Alla qallu għamel il-ħila u la tibża xejn biex tagħmel skont il-liġi kollha li Mosè għaddej tiegħek tak la ddux minnha, la lejn il-lemin u lanqas lejn xalluk biex ikollok ir-risq kull fejn tmur. Qed jgħidu illi ara il-prinċipju wieħed titiżżomm sabiex inti tirnexxi, sabiex ikollok suċċess huwa aġixxi dejjem u f'kull każ u bla ebda eċċezzjoni fuq il-kelma illi tajtkom permezz ta' Mosè. Sempliċi daqshekk. Dal-ktib tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok. Iżda immedita fuqu naru lejl biex tagħmel skont kull ma hemm miktub fih għax imbagħad inti tirnexxi f'kull ma tagħmel u jkollok ir-risq. Tajjeb? Ġoswe diġà kellu l-kopja tal-liġi tal-Alla? Tajjeb? Alla qallu ħatkun f'fommok, ġifieri fil-diskors u r-raġunar tiegħek u kif titratta man-nies. Timxix u tiddeċidix skont xejlek moħħok ma skont xemm fil-kelma. U kif dik il-kelma se tsir parti minnha billi taħseb fuqha nar u lejl. Nar u lejl għax differenza, differenza. Li tkun bħal jew bħal dak il-ġurdien li qed tiġri mal-ġrieda l-oħra ma tafx fejn sejjer, jew inkella taf min int, taf ta' min int, u taf Alla xi jrid minnek. Meditazzjoni allura rrid nenfasizza din tibda u tkompli u ssib it-tmiem tagħha fl-iskrittura mqazza. Fuqha rridu nimmeditaw. Fuqha. Illi tirrifletti fuqha tomoda tajjeb titenna bil-verità tagħha. Jeħtieġ nitgħalmu nifirħu bil-kelma ta' Alla. Hija l-ikel għar-ruħna, le? Jekk naqraw Salm 119 vers 16 pereżempju jiena nitaxxa bl-istatuti tiegħek. Ma ninsiex kelmtek. Salm vers 47 u nitaxxa bil-kmandamenti tiegħek li jien ħabbejt. Idejja wkoll nerfa' lejn il-kmandamenti tiegħek li jien ħabbejt u naħseb jew aħjar u nirrifletti fuq l-istatuti tiegħek. Hawnhekk għandna raġel illi kien jagħti ċ-ċans li nnifsu l-opportunità li nnifsu sabiex ħalli l-kelma tħalli l-impatt tagħha fuq ruħu. Importanti ħafna li aħna nieqfu u naħsbu. Pawlu qal lil Timotju rrifletti fuq dan li qed ngħidlek. U l-mulej jagħtik id-den f'kollox. Ma kif nista' jiena nikber, kif nista' nissaħħaħ spiritwalment? Billi nirrifletti. Billi nirrifletti. Anke jekk inti nafu l-importanza tal-qari. Il-qari ta' kotba Kristjani tajbin ma preminentement il-qari tal-iskrittura mqazza illi suppost għandha tkun disċiplina ma ngħidx regolari ma ta' kuljum. Ta' kuljum. U allura rridu distingu bejn sempliċi qari illi jien qed nagħmlu biex ta' parsi. Tajjeb, u qari illi jien qed nagħmlu biex ninbidel. Mhux sempliċement modija ta' żmien. Dari kienu joħorġu kotba tal-modija ta' żmien. Tajjeb xi romanz li taqrah, qed tifhem u xi rajtu wara ġman sejtu. Imma qattajt sija. Tajjeb? Xi swilek? Xejn affattu. Forsi titgħallem taqra aħjar, titgħallem ta' xi Malti aħjar, jien naf. Imma hemm differenza bejn qari informattiv bħalma taqra gazzetta u qari formattiv. Dan huwa l-qari li rridu aħna, l-qari formattiv, il-qari li meta inti taqra
Għabak għandi qoddimi it-tieni epistola ta' Pawlu il-Korinti kapitlu 1. Meta qrajta dik il-kapitlu fejn Pawlu isemmi s-sofferenzi u l-provi li għaddew minnhom u saħansitra ħassu anke qalbu maqtuwa. Vera? Meta naqra kif qed tiffurmani din is-silta. Kif ħatibdilni? Ma jistax nibqa' kif jien. Għax jekk jien minix nagħmel progress, għajdu li qed nagħmel regress. Jekk ma nimxux il qudiem ħanaqgħu lura. U allura qari formattiv illi iħalli l-paġna tikkmandani hi. Qari informattiv bħal meta taqra gazzetta, meta trid dik il-gazzetta tista' twarraba jew tgeżwer il-lunch fija l-għada filgħodu. Tajjeb? Imma l-qari formattiv dal-kapitlu, tajjeb dak il-kapitlu jiena se noqgħod taħt l-awtorità tiegħu u rrid iva illi dak li qed jgħidli l-mulej f'dan permezz tal-kapitlu li jibtilni. Din disciplina morali kif għattilkom hija importantissima. Nerġgħu nduru għal Salm 119, il-Salm famuż għal min jixtieq isir ħobb il-Bibja bħala il-messaġġ uniku tal għalina, Salm 119. Ma x'jgħid fih ħaram. Int semi mulej, jien wet illi nħares kelmtek, ġifieri da beda billi jagħmel dal-proponiment mal-mulej. Tajjeb, wedu, allora weda solenni ma tinkisirx, illi jien se nħares kelmtek. Tlabtek b'qalbi kollha, ħenna li skont kelmtek mela allura jekk jiena mulej nixtieq nobdik. Imma kif bis-saħħa tiegħi? Le, permezz tat-talb. Se nfittex l-għajnuna u l-grazzja minn għand Alla biex attwalment insiru bidjenti. Jien, kif ħajkompli allura, jien irriflettejt fuq traqati. Se għandu l-kelma tal-Alla quddiemu u issa qed jirrifletti fuq l-andament ta' ħajtu, mhix ix għaddej, kif sehem mal-familja, ma' sħabu fuq il-post tax-xogħol, ma' qrabatu, ma' ħbiebu, irriflettejt fuq traqati u rġajt lura lejn ix-xidiet tiegħek. Taraw kif meta tirrifletti tajjeb, fuq hekk innifsek, fid-dawl tal-kelma, hemmhekk ħajkun hemm dawk il-bidliet. Irġajt lura l-xhidiet tiegħek għaġġilt u ma tnikkirx biex inħares il-kmandamenti tiegħek. Ħafna drabi aħna l-iskrittura noħduha bħala laissez-faire. Smajna l-priedka u tlaqna u nsejna posta nagħtukom dak il-vers għal meditazzjoni matul il-ġimgħa ta' biex għalmenu b'dak il-vers inti tiftakar fuq xiex kienet il-priedka. U tkompli tirrifletti. Il-jekk inti ħlist minna u issa għandek dawk dik il-ħajja mimlija saru ħomma. Illi prattikament ma tix qed tagħmel wisa f'qalbek. Għal-kelma tal-Alla. Dik iż-żerrija li kapaċi tagħmel il-frott. Il-fus, narġa' ngħid, il-fus tal-meditazzjoni kristjana hija l-iskrittura. Mhux ħsieb fil-vojt, tajjeb, huwa Alla qed ikellimni, irrid nifhmu u rrid naġixxi issa skont kelmtu. Jerġa' Salm 119, vers 11. F'qalbi ħbejt kelmtek biex ma nidnibx kontra tiegħek. Meta taħbi xi ħaġa, iddum biex taħbiha vera, hemm ċerta ħsieb. Meta inti qed taħbi kelm id-disciplina li għamilna Karina sħiħa li nippruvaw natukom il-valur tagħha li timmemorizza versi mill-iskrittura. Min fostkom għadu miex b'dik id-disciplina qed juri l-huwa serju Alla. Illi jrid illi Alla jilħu bil-kelma tiegħu. Vers 23 ikompli jgħidilna mbagħad. Imqar mal-kbarat
Meta l-kbarat joqogħdu jqasqsu fuqi l-qaddej tiegħek jibqa' jimmedita fuq l-istatuti tiegħek. U kemm hija pertinenti din għal sitwazzjoni tagħna vera, aħna li nħabtu wiċċna man-nies fuq il-post tax-xogħol. Tajjeb, ħafna drabi ir-relazzjonijiet ikunu daqsxejn diffiċli. Għax avolja inti trid tislim, ħadd ieħor mhux dejjem irid islim miegħek. U allura jkun hemm it-tqasqis u jkun hemm il-ġagbiniżmu u tal-affarijiet kollha. U x'inhi s-soluzzjoni tas-salmista? Il-qaddej tiegħek jibqa' jimmedita fuq l-istatuti tiegħek. U ċoj qed jgħidlu lil Alla m'iniex ħalli l-aġir jew id-dnub ta' ħaddieħor jiddettali ħajti. Hija kelmtek illi tidderġili ħajti. Mela il-meditazzjoni l-aħwa hija meta qegħdin nagħtu l-attenzjoni ta' ruħna lil Alla. Qegħdin nagħtu l-attenzjoni. Alla li kellimna. Sorprendentament u meravigljożament. Alla li ħadnija kontrih vilment oġbu illi kellimna. Kellimna supremament bibnu l-Aziz. Mi jisma lili, mux li jisma m-sir il-badni. Alla daħalna fil-kumpanija tijaw. Tana ħajja ġdida, Pawlu jirraġuna jidinna la darba mela omtu ma' Kristu, fitxu l-ħwejjex ta' fuq, fejn Kristu jiet fuq l-eminija tal-Alla. Immeditaw fuq l-ħwejjeġ tas-sema. Jgħidilna, mhux fuq l-ħwejjeġ tal-art. Ħafna drabi il-moħna jisu għandu mażra u ħsieb u ħlief fuq affarijiet ċuċati u affarijiet tal-art, affarijiet li jgħaddu, erbati moħra u jgħaddu, maħniex kapaċi nagħmlu. Pawlu qed jgħidilna sursum korda, erfaw ruħkom il-fuq. Fejn Kristu qiegħed fuq l-eminija tal-Alla. U hija l-kelma li ħaterfana l-fuq. Hija l-kelma li ħattina dik l-enerġija. Però bħall-ikel. Jekk inti l-ikel blajtu, ma jagħmilek ġid. Jista' jkun jagħmilek xi indiġestjoni jew xi ħaġa qar minn hekk. L-ikel qed titpaxxa bih u taf kemm għandek tiekol u taf kif tiekol ħajamilek il-ġid. Bil-meditazzjoni mela allura il-moħħ tagħna se jkun ingaġġat Alla, marbut ma' Alla. Bħalma Samuel, allora ma kienx qed jarfu l-leħen tal-mulej. Ma Eli għallu ħaġa mur imtet, għallu jekk terġa' tisimgħu, għajdlu hawn jien mulej, tkellem għax il-qaddej tiegħek qed jisma' u jekk ma jkollniex dik il-dispożizzjoni. Mulej, nixtieqek tkellimni. Jekk l-esperjenza kristjana tiegħek hija waħda pjuttost baxxa, pjuttost medjokri, ngħidu hekk. M'intix qed tilħaq l-aspettattivi. M'intix qed tgawdi dik il-kwalità ta' ħajja li Ġesu għedna, ħajja bl-abbundanza, ħajja bil-kotra. Bħalma qal li min jemmen fija minn ġewwa fih joħorġu xmajjar ta' il-maħaj. Qed gawdihom dak ix-xmajjar ta' il-maħaj? Int li rispondejt għall-Evanġelju, kemm qed jitrasformak l-Evanġelju. Dan huwa proċess illi aħna rridu matul ħajjitna nkomplu dejjem napprofondixxu. Ma nistgħux nibqgħu fil-wiċċ, ma nistgħux nibqgħu inċafċfu mal-plajja bħal tifel ta' 3 snin ma jafx jom. Irridu issa noħorġu u nibdew nozzu. Neżerċitaw il-muskoli spirituali tagħna. Kif? Bil-meditazzjoni. Fejn Alla jippenetra l-ruħna bl-illuminazzjoni tiegħu. Biex jiċċajtaw il-bieraħ tifla marret ordnat il-libsa tat-tieġ u oħta qalt li ħanurjielek u għamlet li waħdek u jiena rajt xi ħaġa bgħida. Tifhem, imma kienet ftit wisq. U allura għalkemm rajta ma rajtix. Vera jew le? Imma meta tmur f'mużew u tara ħafna nies u jagħmel dejn ukoll, ġifieri maħabba il-ħin kultant ikollok tagħmel dak ma tridx.
Tara ħafna nies jiġru minn sala l-oħra u qegħdin jaraw il-pitturi u jgħaddu minn kapulavur għal ieħor u artisti famużi u qishom qegħdin jaraw xejn. Meta l-mużew jipprovdilek f'kull sala dak il-bank komdu fejn tista' tpoġġi u tara u tikkonsidra l-kwadru li hemm quddiemek. Hekk hija l-kelma t'Alla. Tix tgħidli mhix pittura sabiħa, jekk inti biss waqaft biex tara d-disin tagħha u t-texture u l-kuluri u l-isfumaturi u dal-affarijiet kollha. X'ovvja. Il-ħtija hija tagħna meta l-kelma t'Alla ma tħallix l-impatt. Maħniex qegħdin tuha ċans. Maħniex nirriflettu fuqha. Għadda superfiċjali wisq. Rridu nibqgħu fil-wied. Hemm bżonn inkunu qalbina ġifieri, hemm bżonn inkunu koraġġjużi meta l-kelma t'Alla tibda tdieħla fil-font. Hemm ċans ma tantx tibqa' komdu ta'. Ma tantx tibqa' dik li tbissima mċarta fuq wiċċek li kollox huwa sew le, għax tibda tonqxok, tibda tibdlek. Fuq xiex? Jew ħjar fuq min irrifletti? Fuq Alla. Alla huwa il-suġġett tal-riflessjoni tagħna. Alla l-Missier, Alla l-Iben, Alla l-Ispiritu Santu, x-xogħol distintiv ta' 3 persuni fit-Trinità. Vera? David, ix-xewqa waħda tiegħu tiftakruha sewwa. Ħaġa waħda jiena xtaqt mingħand il-mulej u nibqa' nfittixha. Illi jiena nammar fid-dar tal-mulej l-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bis-sbuħija tal-mulej. U nimmedita fit-tempju tiegħu. M'hemm ħadd li huwa aħjar isbaħ li jott għal ruħna propjament ix Alla ħalaqna għalih innifsu u ruħna ma ssibx mistrieħ qabel ma tistrieħ fih. Ma kif nisab billi jiena qiegħed nimmedita fit-tempju tiegħu, ġifieri fil-preżenza tiegħu. Għalhekk huwa importanti li aħna nipprattikaw il-preżenza t'Alla kull fejn aħna. Sew jekk inti id-dar, sew jekk inti fuq il-post tax-xogħol, kemm hija xi ħaġa sabiħa, kemm hija xi ħaġa tremendament ta' benefiċċju għalina. Meta int fejn int ma' min int konxju illi Alla hu hemm. David ukoll f'Salm 139 omulejn ta' arbiltni u għarafni, taf meta nqgħod bil-qiegħda, taf meta nqum, taf ħsibijieti mill-bogħod. Int taraf il-mixi tiegħi u l-waqfien tiegħi int taf tajjeb traqati kollha. Għax m'hemm xejn, m'hemmx kelma f'ommi li int mulej ma tafix kollha, int ħaddanni minn quddiem u minn wara u tqiegħed idek fuqi. David huwa konxju li Alla huwa preżenti f'ħajtu. Test ċkejken. Kwalunkwe ġurnata, it-tnejn, tlieta l-erba', tkun xi tkun. Kemm matul il-ġurnata tiftakar fil-mulej? Il-Kristjan matur, il-Kristjan li ta' bilħaq tgħallem jimmedita prattikament il-ħsieb t'Alla huwa kontinwament miegħu. Il għaliex dak huwa l-ferħ tiegħu. Dik Alla huwa l-għena tiegħu. U l-ferħ tal-mulej jkun il-qawwa tagħna ta' bilħaq. Allura Alla nirriflettu nimmeditaw fuq Alla l-imbierek u wkoll fuq il-glorja u l-majestà tiegħu rivelati fil-ħolqien tiegħu. Alla tagħna ħolqien tremendament sabiħ. Din nistudjawh xi ħaġa dwaru fl-istudji ta' nhar Terba. Min mhux jiġi qiegħed jiżbalja għaliex il-ħolqien huwa l-esibizzjoni il-wirja kontinua illi Alla firex qudiemna li ma nistgħux naħarbuha. Kull fejn tħares hemm l-emejjel t'Alla, dak huwa l-emejjel t'Alla. Salm 77 vers 11 jgħid jiena niftakar fl-opri jew fl-emejjel tal-mulej, iva niftakar fl-eġubiet tiegħek ta' żmien il-qedem jien naħseb f'kull ma għamilt.
Alla li huwa il-ħallieq tas-sama u l-art, hawnhekk jgħid ukoll jiena nixtar fuq l-emejjel kbar tiegħek. X'inhuma l-emejjel kbar ta' Alla? Il-ħalaq is-smewt u l-art u l-kwiekeb, semmejna xi ħaġa il-vastezza tal-univers. Araw dokumentarji fuq in-natura għaliex dak huwa l-emil ta' Alla. Għadna niskopru ħlejja sal-ġurnata tal-lum. Fil-Mariana Trench hemm fondoq fl-Oċean Paċifiku li għadhom qegħdin jiskopru ħlejja ġodda li qatt ma konna nafu bihom. U sbieħ u meraviljużi. Huma mejjel kbar ma l-emejjel kbar ta' Alla ċertament huma l-emejjel tiegħu għas-salvazzjoni tagħna vera. Allura jekk inti qatt tirrifletti fuq Alla kif Alla ġġustifikak. Kif Alla qata s-sentenza tiegħu favur tiegħek, ħafirlek nubietek kollha, int maħfur. Taxxaq bija dil-ħaġa. Taxxaq bija, oħroġ fl-eliqi bħal ma għamel Iżak. U ċelebra dal-fatt. Illi Alla umana, u jekk Alla umana mi jista' jkun kontra tagħna. Kontempla fuq il-ħafna opri meraviljużi tal-grazzja tiegħu. L-istess Salm ta' Asaf, Salm 77, jgħid jiena naħseb fil-jiem moddija snin li ilhom ħafna li għaddew. Niftakar fil-għana tiegħi ta' bil-lejl. Da kien joqgħod ikanta, x'kien qed ikanta ċertament is-salmi lil Alla. Kien ifaħru l-Alla anke bil-lejl, nitkellem f'qalbi u l-ispirtu tiegħi jixtar bir-reqqa. Da kien bniedem illi dera jgħix sura ta' nies. Ma kienx ġurdien fit-tellieqa da. Ma tgħallem jixtar bir-reqqa. Jekk aħna m'aħniex kapaċi naħsbu u nirriflettu, x'aħna ħjar bil-bejjem. X'aħna ħjar bil-bejjem. Alla tagħna moħħ, tagħna kuxjenza, tagħna ruħ li tirrispondi għalih, li tarfu. Ħanamlu eżerċizzju ċkejken ta' kif timmedita. Kif timmedita? Għan ngħidu li qed taqra Rumani, tajjeb u wasalt f'Rumani 12 l-aħħar tiegħu fejn għandna dawn il-preċiżi kull kelmiet. Maħbubin tiegħi tagħmlux vendetta bidejkom imma għamlu l-wisa għall-għadab talla. Għax hu miktub għalija l-vendetta jien inħallas jgħid il-mulej. Għalhekk jekk l-għadu tiegħek bil-ġuħ itmgħu. Jekk kienu bil-għaġġ isqieħ. Għax billi tagħmel dan tkun qiegħed tiġbor ġamar jaħraq fuq rasu, tintrabaħx mill-ħażen. Ma irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Tista' tibqa' għaddej. U hemm ħafna xi tarx jkompli jitkellem fuq il-gvern, jkompli jitkellem fuq kif tirrelata. Imma jekk ma tiqafx pereżempju hawnhekk u tajt l-għadu tiegħi għandi edew wara ħaġa iva. Min huma? U għalis saru edewa tiegħi? Ħtija tiegħi? Jagħtija tagħhom. Għax hawnhekk jgħidilna li daqskemm jista' jkun, daqskemm jiġi minnkom għejxu fil-paċi ma' kulħadd. Ġifieri hawnhekk irid l-ewwel ħaġa nimmedita biex nasal għal konklużjoni. Jien ksirta mat-tali jew hu kisera miegħi, imma jekk kisera hu miegħi għaliex? Forsi maħabba il-Vanġelu li x-xarjajt miegħu, għalhekk. Għaliex? U kif qiegħed nitimgħu? Ma sibx tista' tmur toħodlu packed lunch. Ma tista' titimgħu u tista' tisqih billi tagħmillu l-ġid. Kif titlob għalih? Tiskanta l-aħwa meta jkollok xi ħadd, nitkellem mill-esperjenza tiegħi. Illi tkun taf li qed jipprova jagħmilek il-ħsara. Qed ipenġik ikraħ. U flok ma tikkonfrontah biex tiġġieled miegħu, tmur id-dar u titlob għalih. L-atteġġament tiegħek le jinbidel. Jinbidel għax jew ħadd tkun l-ikbar ipokritu. Meta qed titlob għal xi ħadd mhix jgħix mill-qalb. Le, dak huwa miskien. Dak huwa bniedem miżerabbli. Li mhux qed igawdi għall-ħajja. U allura iva, tintrabaħx mill-ħażen imma irbaħ il-ħażen bit-tajjeb. Qiegħed nagħmel hekk narġa' ngħid.
kemm qed jirnexxieli li nosserva dan il-prinċipju, il-flok ma mpattija, flok ma nirritalja, illi jien qed inkun manswed ġwejjed u dak li jkun infittex nagħmillu l-ġid. Hawnhekk għandna xalata kieku ta' meditazzjoni. Illi wieħed jista' ħanidu hekk jiġi wiċċ imwiċċ x'relazzjoni għandi jien ma' Alla, għax jekk jiena miksur ma' ħaddieħor. Tajjeb, u jiena bis-supervja, jew bl-arroganza kollha ma rridx immur niskuża ruħu nitolbu maħfra. Mhuwiex għaġeb illi ħafna Kristjani il-kwalità ta' ħajja tagħhom mhijiex ħafna ħjar minn tan-nies mitlufa. Mhijiex. Għaliex? Għax il-kelma talla bħal meta għandek ballun tal-kamoxxa u għaddabtu mal-ħajt u jerġa' jiġi lura għandek. Messu l-ħajt imma il-ballun baqa l-istess ballun. Il-valur tal-meditazzjoni, meta inti qed tikkommetti ruħek għal kull ma jikmanda l-mulej f'kemtu. Bħal fis-sitwazzjoni ta' Ġoswe. Ġoswe illi kellu qudiemu tmexxija ta' poplu sħiħ, x'responsabbiltà enormi. Walla qallu għamel kull ma ikkmandajtek jiena. Dal-ktib tal-liġi ma jitbiet qatt minn fommok, irrifletti fuqu nar u lejl. Għaliex l-iskop tal-meditazzjoni huwa dejjem il-bidla morali. Il-bidla. Irrid ninbidel, ma rridx nibqa' fejn jiena. Pawlu meta wara li qalilna fuq xi xagħna nirriflettu, fuq dak li huwa tajjeb, sabiħ, nobbli, amabbli, dak li ħaqqu tifħir, ikompli mbagħad jgħidilna vers 9 li dak il-ħwejjeġ li sew tgħallimtu u rċivejtu u smajtu u rajtu fija għamluhom. U Alla taslim ikun magħkom. Allura il-meditazzjoni l-aħwa, meditazzjoni xierqa twassal dejjem għat-tifħir lil Alla. Inti se tfaħru lil Alla għax għandek din ir-relazzjoni ħajja miegħu, relazzjoni fis-serenità, fit-tranquillità li inti qed tgħix coram Deo quddiem Alla. Qed tgħix man-nies ċertament, iva, hekk għandu jkun, ma qed tgħix coram Deo u dik tagħmel id-differenza kollha. Tifħir li mbagħad iwassal għat-talb, u għat-talb għal aktar qawwa spiritwali. L-iskop ta' kull meditazzjoni huwa l-ubbidjenza. U forsi hawnhekk insibu r-raġuni vera għaliex maħniex kapaċi nimmeditaw, forsi għax ma rridux nobdu, daqskemm nixtiequ. L-ubbidjenza. Li inti ħatitgħallem tajt mhux ir-rieda tiegħi imma tiegħek mulej tkun magħmula. U f'dik l-ubbidjenza mbagħad se nsibu l-ferħ, se nsibu il-għena glorjuża illi ta' bilħaq Alla wedna. Għal dawk kollha li għandhom widnejn biex jisimgħu. Għalhekk Ġesu kemm il-darba qala din, kemm il-darba. Min għandu widnejn biex jisma' ħajjisma'. Amen.